F'konferenza tal-aħbarijiet, deputat nazzjonalista Tony Ofenek qal li l-gvern għandu jnaqqas 16 ta' dħul għal kulħadd b'170 euro. B'reazzjoni għal dan il-gvern qal li hija ironika li l-eks ministru tal-finanzi illi wieħed iżda ma wettax tnaqqis fit-taxxa ta' dħul għal 25% issa qed jgħid li kieku kien fil-gvern kien inaqqasha, dan fil-waqt li ma qalx kif jiffinanzja. Fil-konferenza tal-aħbarijiet fene kritika l-żieda ta' 58 ċentesmu li se tingħata skont il-mekkaniżmu tal-kola, iżda meta mistoqsi jekk hux qed jgħid li l-mekkaniżmu għandu jinbidel wieġeb hekk. Issawwir ikun ċar, il-Partit Nazzjonalista mhux qed jipproponi li l-gvern b'xi mod għandu issa hekk minnhom għalada ibiddel il-mekkaniżmu. Fene kompla jżidek. Il-mekkaniżmu qul hu Minnaħa tiegħu il-gvern fakkar kif meta Tony Ofenek ikun qed jiftaħar li fi żmienu ż-żieda l-għoli tal-ħajja kienet iżjed ikun qed jammetti li kien hemm rata għolja ta' inflazzjoni. Dwar il-budget 2015 il-gvern qal li se jwiesen lil min għandu bżonn u fakkar li se jerġa' jraħħas il-kontijiet tad-dawlu l-ilma għan-negozji u jinċentiva l-bżulija.